Ek kif tibda l-odwa f'kamartu jkun akwiet, jizebbeġ fil-pedini mitlu fis-sibijiet, u d-long ta' sali zjara li jistenna kien bil-biża' u tbissem b'ironija x'ħaseb li kien ħelisa wara li poġġew bil-qeda faċċata ta' xulxin u beda jarma l-mejda bla jibda teftaħin u għajatina bl-abjad għax miegħu jinkonness bekk liħor qabad l-iswed hekk dit il-logħba ċess. Bil-pedina bajda fidu u għamel l-ewwel pass u mossa wara mossa it-tensjoni bdiet tinħass it-torri l-abjad ħafedina biex kixef kavallir nisqu fis-swed faddilu u ħadu priġunier. Taf li ser nirbaħlek il-barrani għal fil-front issu ma tax risposta u iżzik tamniet l-isfond. Moħħu beda jewden għal-kemm uża miskiet li kieku se teħajjat kien jgħid dawn is-sibijiet. Le, illum ma tirbaħlix se nuża żgħarti kollha u żgur li ma nċedix. Tajjeb kemm min tajjeb xi żball se tagħmel żgur forsi tgħin ix-xorti u r-rebħa tiegħi tkun. Loba ċest is-sokta it-tnejn luma imħasbin moħħhom biss biex jirbħu jissiddu ma' xulxin l-isqof abjad qasam mejda biex kixef lir-reġina iżdin indunat kollox u staħdiet wara fedina. Il-mejda bdiet tinkixef il-biċċi bdew dejjem jonqsu il-logħba tiħrax aktar lir-rej jipprovaw jonsbu ir-re iswed mimli biża' reġina bajra ma saqajk bil-kuraġġ beda jimtela ħassli jalla jed warajk u le illum ma tirbaħlix se nuża żgħarti kollha u żgur li ma nċedix. Tajjeb kemm min tajjeb xi żball se tagħmel żgur forsi tgħin ix-xorti u r-rebħa tiegħi tkun. Is-saħna ta' dil-logħba long irrealizzaw li jdumu kemm idumu ma jistawx din jispiċċaw jekk l-iswed jagħmel nassa l-abjad jaħrab minnu fih bekk il-mossi jirrepetu ħatmu ħajkun rebbieħ il-barrani f'villa dil-ħaġa qed ma ġrat imbagħad sabbat il-mejda għax ħassu id-disprat u bekku għam bil-wieqfa rassenjat li ma rebax imbagħad reġa' mill-arja għalli kieku ma jimpurtax u għallu le illum ma jirbaħlekx. Għamilt li kelli nagħmel iżda lilek ma kissirtekx jekk illum jien ma stajtx nirbaħ u l-mewt inti spiċċajt għadha nerġa' niġi nżurek ġurnata oħra gwadanjajt. U l-mewt mill-kamra ħarġet u f'kamartu baqa' kwiet isjaf li għada jasal u jaħseb għad fiskita kemm illum ġitu tajba sam sotu ma ferax għax jaf li fl-aħħar tiegħu għad tasal u mal-mewt int ma tirbaħ.